fuq naħa dritt tal-ħajja u fuq in-naħa l-oħra alternattiva għal mewt dinjituża. Dawn kienu ż-żewġ argumenti li spikkaw waqt laqgħa organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti bit-tema ewlenija kienet il-kwistjoni tal-ewtanasja. Fil-qalba tad-diskussjoni kien hemm il-professur Emanuel Aġus bħala rappreżentant tal-Knisja u Joe Magro persuna li huwa marid bl-ALS u jixtieq li l-ewtanasja tiġi legalizzata. Min-naħa tiegħu il-professur Aġus saħaq fuq l-għażla li rridu nieħdu bejn politika komunitarja jew dik individwalista. Huwa tkellem ukoll dwar il-bżonn li l-kura paljattiva tiġi żviluppata biex tgħin iktar lil dawk morda b'mard terminali. Min-naħa tiegħu Magro ġab l-eżempju tal-annimali li jitraqdu u min-naħa l-oħra l-bnedmin li m'għandhomx l-għażla li jieħdu d-deċiżjoni biex itemmu ħajjithom wara li tkun qebet kull tama u qegħdin jgħixu f'idbatija kbira. Fost l-interventi li kien hemm waqt id-diskussjoni kien hemm dak ta' Elik Saliba bħala l-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Huwa qal li bħala ċittadin tkexxu l-eventwalità li jekk ma nagħtux alternattiva dinjituża bħall-ewtanasja, l-uniku għażla għal dawk morda b'mod terminali u jixtiequ jtemmu ħajjithom tkun is-suwiċidju. Saliba saħaq fuq l-importanza li niddiskutu u li d-deċiżjoni li bniedem jasal biex jagħmel l-ewtanasja trid issir b'mod regolat.